Permezz ta' liġi ġdida li għaddiet mill-Parlament, issa l-età tal-kunsens mediku naqset minn 16 għal 14 sena. Dan ifisser li l-adolescenti m'għandhomx bżonn iġibu l-kunsens tal-ġenituri jew dawk li jieħdu ħsiebhom fosthom biex jieħdu s-servizz ta' psikjatra, psikologu jew tabib. L-emenda proposta ndalan li tagħti s-seta lill-adolescenti biex ifittxu assistenza medika b'mod indipendenti f'sitwazzjonijiet bħal dawk ta' saħħa mentali severa fell-istigma jew id-diżapprovazzjoni tal-ġenituri jistgħu jiskoraġixxuhom milli jfittxu l-għajnuna. Kif anke spjegalna Michael Falzon, il-Ministru responsabbli mid-drittijiet tat-tfal, din l-inizjattiva tindirizza l-ħtieġa urġenti li l-adolescenti jingħataw aċċess għal servizzi essenzjali tas-saħħa f'ċirkostanzi speċifiċi u sensittivi fell-involviment tal-ġenituri jista' ma jkunx fl-aħjar interess tagħhom. L-aħħar emenda li għamilna issa l-kunsens mediku jista' jingħata minn persuna li għandha 14-il sena, mhuwiex marbut ma' kunsens mediku kif kien oriġinarjament imma wkoll baqa' wiesel dik li hija psikjatrija, psikoloġija. U naħseb illi huwa eżerċizzju pożittiv, eżerċizzju ta' empowerment li żgħażagħ tagħna minn barra li jkollok realtajiet ukoll fejn kieku ma jkunx hekk min jista' jagħti l-kunsens mediku legal guardian jista' wkoll ikun parti mill-ixxu li jista' jkollu dak il-minuri. Ġifieri hemmhekk kieku żgur mhux se jingħata dal-kunsens. Il-Ministru spjega kif il-professjonisti tal-kura tas-saħħa li jaħdmu direttament ma' tfal enfasizzaw każi fejn l-adolescenti jiċċaħdu mill-kura medika meħtieġa minħabba s-sitwazzjoni komplessa familjari tagħhom u restrizzjonijiet tal-età. Sitwazzjonijiet oħrajn jistgħu jkunu wkoll każi ta' abbuż jew negliġenza fejn il-kunsens tal-ġenituri ma jkunx possibbli u allura jevitaw intervent f'waqtu. Tal-14 sena derilna li anke teżisti f'ġurisdizzjonijiet oħrajn u l-argument jibqa' dejjem isma' għaliex m'għandux jekk għandu dik il-maturità għaliex m'għandux jagħti dak il-kunsens. Tal-14 sena biex ngħid hekk kienet xi ħaġa li ġiet naturali fis-sens l-ewwel niżlet għal 16 u mbagħad twesset, illum niżlet għal 14 u komplet titwessa wkoll. Ġifieri hawnhekk qed naraw purament eżerċizzju ta' empowerment.